Għas-Super Minister Ian Burch dak li ġiżvelat din il-ġimgħa dwar l-intħil mill-Ministru Carmelo Abela fl-investigazzjonijiet tal-Pulizija u d-dikjarazzjonijiet tal-eks uffiċjal tal-FIAU Jonathan Ferris huma kummedja. U rrefera għall aħbarijiet ta' din il-ġimgħa bħala kummedja waqt li kien qed jindirizza partitarji laburisti fil-Gażin Laburista tal-Mellieħa. Ma nistax ma nsellimx lill-ħabib tagħna il-Ministru Carmelo Abela fuq il-kummedja illi assistejna għalija din il-ġimgħa fil-konfront tiegħu u minn għandu l-appoġġ totali. Il-każ u dwar dak li żvela Jonathan Ferris fil-jiem li għaddew li meta kien spettur tal-Pulizija kellu intħil ministerjali fl-investigazzjonijiet. Ferris qal li s-segretarju ta' Carmelo Abela kien batlu email bil-Ministru stess ikkupjat fl-email fejn talbu jirrapporta dwar l-andament ta' investigazzjoni fir-rigward ta' każ li kien qed imexxi Ferris. Meta Ferris talab li jekk irid tista' tissejjaħ laqgħa bejniethom, irċieva risposta b'email miktuba bittri kapitali li l-Ministru irid din l-informazzjoni. Imma dan kollu għas-Super Minister Ian Burch huwa kummedja. U waqt li naqas li jikkundanna l-aġir ta' Carmelo Abela, Ian Burch ippersista bl-attakk dirett tiegħu fuq Jonathan Ferris. X'piż issa wieħed jista' jagħti lill-kredibilità ta' persuna illi din inqabdet tiżvija nqabdet tiżgwida lis-soċjetà tagħna fuq xi ħaġa illi fl-iskema tal-affarijiet hija daqstant żgħira. Jekk kitibx l-email in caps lock jew saħansitra kienx qiegħed jindaħal jew jagħmel follow-up ta' każ. Waqt li għas-Super Minister il-każ tal-intħil minn Carmelo Abela huwa kummedja, Ferris kien wasal biex irriżenja minn spettur minħabba dan l-intħil. Aktar tard daħal jaħdem mal-FIAU fejn kien qed jinvestiga każijiet ta' ħasil ta' flus u tkeċċa mix-xogħol tiegħu waqt il-probation period.